l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Din is-sena, Transport Malta se talloka aktar minn 17 miljun euro f'inċentivi għal pubbliku fi skemi ta' xiri ta' vetturi elettriċi ġodda u li huma sostenibbli. Dan tħabbar fi stqarrija minn Transport Malta fejn intqal li 15 miljun li huma allokati mill-pjan ta' rkupru reżiljenza ġejjin minn fondi Ewropej. Dawn l-inċentivi finanzjarji jinkludu fost oħrajn dawk għax-xiri ta' vetturi elettriċi użati, inċentivi għall-użu ta' LPG minflok petrol jew diesel u għax-xiri ta' vetturi aċċessibbli għal wheelchairs li se jkunu qed jintużaw bħala taxis jew vetturi bil-Y-plate. Dawn l-inċentivi se jservu biex jinkoraġġixxu l-użu ta' vetturi sostenibbli u li jniġsu inqas. L-applikazzjonijiet għal dawn l-inċentivi huma miftuħa u eliġibbli għal kuminu sit ta' vettura. Kull min se japplika jista' jikseb kopja tal-applikazzjoni mill-uffiċini ta' Transport Malta jew mis-sit online tagħhom.